Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Miriam Dalli, laqat il-mod innovattiv ta' kif qed topra l-kumpanija Maltija MCL Components Limited f'Bulebel u li qed tistabbilixxi standards ġodda għall-industrija tal-manifattura tal-plastik f'Malta. Il-kap eżekuttiv tal-entità governattiva Circular Economy Malta, Jason Vella, li kien preżenti għal din iż-żjara, spjega kif il-kumpanija tiddiżinja u tipproduċi prodotti li jistgħu jintużaw aktar minn darba u li faċilment jiġu riċiklati fit-tmiem il-ħajja tagħhom. Kumpanija toħloq prodotti waqt il-proċess ta' diżin tagħha diġà bil-ħsieb li meta ma jkunux jistgħu jibqgħu jintużaw fl-aħħar tal-ħajja tagħhom ikunu jistgħu jerġgħu jiġu riċiklati fi prodotti oħra. Aħna ovvjament nagħtu l-appoġġ tagħna lill-inizjattivi bħal dawn għax dawn jgħinu biex jonqos l-iskart li jmur fil-miżbliet tagħna u jerġa' jispiċċa fi prodotti li eventwalment jerġgħu jintużaw mill-pubbliku. Vella refera wkoll għall-inizjattiva riċenti Bring Your Own Container, imnedija mill-Aġenzija, fejn il-konsumaturi huma mħeġġa jżuru u jixtru mingħand ħwienet irreġistrati magħha u jagħmlu użu minn kontenituri li jerġgħu jintużaw għal inċentiv finanzjarju implementat mit-tali ħanut. Waqt iżjara fil-kumpanija, il-Ministru Dalli enfasizzat l-importanza li jiġu appoġġjati u inċentivati inizjattivi ta' sostenibilità minn intrapriżi lokali. Hija enfasizzat ukoll il-ħtieġa ta' azzjoni kollettiva f'din it-tranzizzjoni lejn mudell ekonomiku ċirkolari fejn ir-riżorsi jintużaw b'mod effiċjenti u l-iskart jitnaqqas permezz ta' prattiċi innovattivi. Il-viżjoni tagħna għal dan il-pajjiż li jkollna ekonomija li ma tniġġis u li jkollna ekonomija ċirkolari fejn forsi dak il-prodott li llum qed jispiċċa mormi allura jispiċċa bħala skart inħarsu lejh bħala riżorsa li tista' tenna jkollna prodott ieħor minnu. U ma' dawn it-tip ta' kumpaniji li verament jistgħu jagħmlu differenza fil-mod kif aħna qegħdin inħarsu lejn l-immaniġjar tal-iskart f'pajjiżna.